fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Ninġabru ftit fil-preżenza tal-Mulej, fil-preżenza tal-kelma tiegħu u fil-preżenza wkoll ewkaristika tiegħu. Nitolbu l-Mulej biex kif huwa permezz tal-inkarnazzjoni tiegħu li tidħol fid-dinja, isir wieħed minna, isir il-kelma lina u jimxi t-toroq tagħna fil-problemi tagħna, fid-diffikultajiet tagħna, fit-taqtih il-qalb tagħna. Nitolbuh jagħtina l-Ispirtu tiegħu. Dak l-istess Spiritu li nebbaħ lill-kittieba tal-Iskrittura, dak l-istess Spiritu li illuminhom biex jiktbu u jiktbu bla żball. Illum dan l-Ispiritu jrid idawwal lilna, idawwalna biex nilqgħu minn idejh din il-kelma li tagħna permezz illum tal-Evanġelista Luqa. Għatina l-Ispirtu tiegħek, Mulej, biex jiftħilna qalbna, jiftħilna moħħna, ħalli nilqgħu b'ħafna umiltà din il-kelma li trid tagħtina. Biex inkunu ġenerużi mal-oħrajn. Biex din il-kelma li trid tagħtina llum inti ma nżommux biss għalina, imma ninfetħu għal ħutna li inti trid twassal lilhom permezz tagħna. Nitolbu wkoll l-Omna Marija li kienet l-ewwel waħda li laqat il-kelma b'tant ġenerożità u b'tant fida qawwija li fiha l-kelma saret laħam. Saret il-persuna ta' bina Ġesu. Biex tgħinna ħalli minkejja d-dnub tagħna il-kelma li jrid jagħtina l-Ispirtu llum titlaħħam f'ħajjitna wkoll. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Tajjeb, kif bat ngħidilkom naħseb indunajtu ma niżilx l-speaker apposta ma kont għadni ma naf xejn. Is-silta hija minn Salluqa. Hija silta wara l-qawmin mill-mewt ta' Ġesu tad-dixxipli t'Emmaus. U rrid nagħmluha llum bi skop għaliex jiena meta naqra din is-silta nara li din mhix silta biss li sempliċement qed tagħtina rakkont ieħor ta' dera ta' Ġesu wara li Ġesu qam mill-mewt. Imma għandha messaġġ speċjali, kellha messaġġ speċjali għall-komunità Nisranija tal-bidu. U għandha żgur messaġġ speċjali għal kull waħda u kull wieħed minnha llum, imma għandha messaġġ speċjali għalina bħala Knisja, mod speċjali bħala komunità Nisranija. U dan qed ngħidu għaliex meta aħna nidħlu biex nagħmlu dan il-proċess ta' qari tal-Iskrittura b'mod speċjali tal-Evanġelju, irridu nħarsu leha minn 3 livelli. L-ewwel nett kien il-messaġġ illi Ġesu rid jagħti lill-komunità ta' żmienu meta qal dak id-diskors, meta wettaq dak il-miraklu, lill-komunità ta' żmien Ġesu. Ġesu kellu messaġġ li rid jagħtihom fiċ-ċirkustanzi tagħhom. Fil-każ tagħna l-messaġġ huwa lil dawn iż-żewġ dixxipli ta' Emmaus, mod speċjali, imma permezz tagħhom ukoll anke lill-oħrajn. U il-messaġġ li rid jagħti Ġesu li dawn iż-żewġ dixxipli kien propju fiċ-ċirkustanzi tagħhom ta' dikinhar. Ma ninsewx daw
kienu għadhom kif għaddew minn ġimgħa mill-euforija u trionfalizmu biex ngħidlek taħat il-palma għall-iskandlu kbir tal-Golgota. Jiġifieri dawn fil-li għaddejjin minn dak it-trionfalizmu f'salt wieħed isibu li għalihom spiċċa kollox. Dik kienet iċ-ċirkustanzi ta' dan il-qari li ħajkollna llum. L-ewwel messaġġ mela huwa x'messaġġ rid jagħti Ġesu lin-nies ta' żmienu, fil-każ tagħna iż-żewġ dixxipli ta' Emmaus. It-tieni livell tal-qari il-messaġġ li l-Evanġelista rid iwassal. Il-messaġġ li l-Evanġelista rid iwassal lin-nies ta' żmienu, lill-komunità ta' żmienu, meta huwa kiteb l-Evanġelju. Aħna ma ninsewx li l-Evanġelji ma nkitbux fl-istess żmien li Ġesu qed jgħix, inkitbu żmien wara. L-ewwel wieħed Markus aktarx kien mis-sena 60-70 bejn wieħed u ieħor, ġifieri qed nitkellmu 30-40 sena wara l-mewt ta' Kristu. Għaliex l-ewwel mod kif twassal l-Evanġelju twassal permezz tal-fom, tal-kelma. Mbagħad kien hemm littri tal-apostli, mbagħad meta l-ewwel komunità qed tispiċċa, kien hemm min kif jgħid Luqa stess daħal għal dan l-inkarigu li jikteb dawk il-ġrajiet li qabel kienu twasslu bil-fom. U meta qed nitkellmu fuq Luqa qed nitkellmu bejn wieħed u ieħor is-sena 80 bejn wieħed u ieħor, meta il-komunità nisranija wkoll għaddejja mumenti kbar ta' taqtih il-qalb. Fis-sena 70 bejn wieħed u ieħor kien hemm id-diżastru ta' Ġerusalem, it-Tempju ta' Ġerusalem, tkeċċija kompletament. L-insara kienu diġà għaddew, l-ewwel komunità nisranija għaddew anke mill-persekuzzjonijiet min-naħa tal-Lut, li tkeċċew mis-sinagogi, tkeċċew mit-Tempju, u issa anke fi żmien Luqa kienu diġà kellhom l-esperjenza tal-ewwel persekuzzjoni mir-Rumani, persekuzzjoni qalila ta' Neruni, li fiha mietu tant insara, inklużi fosthom Pawlu li kien tant biex ngħid sieħeb ta' Luqa jew Luqa sieħeb tiegħu anke f'pajjiżna u Pietru fosthom u tant mijiet ta' nsara oħra. Jiġifieri anke l-ewwel komunità nisranija kienet għaddejja mumenti kbar ta' taqtih il-qalb. U dak huwa t-tieni livell illi Luqa issa ukoll għandu messaġġ xi wassal lill-komunità li lilha qed jiktbilha dan l-Evanġelju. It-tielet livell li aħna f'kull darba li naqraw xi silta mill-Evanġelju rridu nħarsu leha huwa l-messaġġ li l-Evanġelista ejja ngħidu l-Ispirtu Santu permezz tat-test tal-Evanġelista jrid iwassal lili llum. Fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja tiegħi li jrid iwassal lilek illum fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja tiegħek, li jrid iwassal lilna bħala Knisja llum fiċ-ċirkustanzi tad-dinja tal-lum. Fil-mumenti anke llum f'dal-kuntest ta' taqtih il-qalb, affarijiet sbieħ, affarijiet inqas sbieħ, in-nuqqas ta' fidi tagħna, in-nuqqas ta' tama tagħna. Ġifieri aħna rridu nħarsu lehom aħna u naqrawhom x'inhu l-messaġġ li Ġesu rid iwassal lin-nies ta' żmienu, x'inhu l-messaġġ li l-Evanġelista rid iwassal lill-komunità u lin-nies ta' żmienu meta kiteb l-Evanġelju tant snin wara, x'inhu l-messaġġ li l-Ispirtu Santu irid iwassal lilna illum permezz ta' dil-kelma. U għalhekk meta naqra din is-silta tad-dixxipli ta' Emmaus li bħal tant siltiet oħra hemm it-tentazzjoni kbira li hija silta komuni, hija silta li min jaf kemm il-drabi rajnija u li kważi nafuha bl-amment, tiġi tentazzjoni illi inkonxjament bla ma nafu, bla ma ninduna, malli nisma' il-min qed jaqra jew malli jiena stess nibda naqra, moħħi jaħrab. Imur fuq xi ħaġa oħra. Bla ma ninduna din nafa. Naf kif bdiet, naf kif komplit, naf kif ħadd ispiċċa. Min jaf kemm il-darba smajta. U din hija tentazzjoni tax-Xitan illi il-min qiegħed qrib tal-kelma
għax jismaħħa spiss il-Knisja jismaħħa u anzi jfittixha. Ix-xita mhux ħejjidlek u dina ġifieri diħa temmen daħmerijiet li ma jgħidilniex hekk għax qegħdin qrib tal-kelma. It-tentazzjoni ma' min qiegħed qrib tal-kelma tkun iktar fina. U inti dina di tafa min jaf kemm darba qrajta. Dina mhux għalik il-messaġġ, dina forsi messaġġ għal dawk temm barra. U din hija tentazzjoni. U għalhekk jiena fit-talba ejja nitolbu l-mulejjatina ħafna umiltà. Għaliex din hija l-umiltà tal-kelma li anka jekk il-kellimi, anka l-saċerdot li qed jagħmel l-omelija u minnu, forsi kultant nisimgħu għax dak mhux ippreparatu, dak mhux anka jekk kunu hekk. Indipendentement minn min qed jagħmel l-ispjega, minn min qed jagħmel l-omelija, il-mulej dejjem għandu l-qawwa tal-kelma. Għandu l-qawwa tal-kelma. Ħanqraw din is-silta u mbagħad nidħlu ftit fuqha, il-kontest tagħha u kollox. Dakinhar stess ġara li tnejn minnhom Luqa kapitlu 24 minn vers 13. Luqa kapitlu 24 minn vers 13. Dakinhar stess ġara li tnejn minnhom kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus. Xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq kull ma ġara. Huma jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi żommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom, x'intom tgħidu bejnietkom intom u mixja? Huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu, inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara saqsihom Ġesu? Qalulu, dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret, li kien profeta setan fl-Emil fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżdissa fuq kollox għaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħażduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li darulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalulhom in-nisa. Imma lilu ma rawhx. Qalilhom Ġesu, kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. U ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, hu għamel ta' bir-ruħu li kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu ibqa' magħna, għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. Waqt li kien fuq il-mejda magħhom, qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawlhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda qab minn qudiemhom. Wieħed lil ieħor bdew jgħidu, ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina u jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil 11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom il-mulej qam tassew
u der lil xmun. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġara fit-triq u kif għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-Mulej. Nagħmlu ftit momenti ta' ġabra ta' skiet, nirriflettu fuq anka parti minn din forsi xi parti li laqtitna. Dakinhar stess ġara li tnejn minnhom kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus. Il-kuntest tagħha. Il-kuntest kif nafu huwa ħadd ilgħid filgħodu ma nafux x'ħin kien, però żgur ma kienx kmieni ħafna. Għaliex is-silta ta' qabilha fejn għandna ir-rakkont tal-qawmien jgħidilna kmieni ma sebħ tal-ewwel jum tal-ġimgħa marru ħdejn il-qabar u ħadu magħhom xi fwejjaħ in-nisa u jsemmulna min huma. U nafu li wara anke jirreferu għaliha huma stess hawnhekk fir-rakkont tagħhom kif wara li marru n-nisa u ġara li ġara marru wkoll oħrajn. Din qed isseħħ wara li ġara dan kollu. Però l-interessanti li nara jien illi dan jidher illi daw ħajtilqu minn Ġerusalemm propju f'mument li jafu li ġara dan kollu. U dana għalkemm Luqa ma jgħidilna xejn, din rakkont jagħtih Luqa biss dan rakkont. Però f'San Mark jirreferi għal dan rakkont San Mark f'żewġ sentenzi li huma importanti ħafna. Fil-waqt li Luqa jgħidilna li kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, ma jgħidilniex kienu sejrin jagħmlu, però Marku jgħidilna li daw kienu sejrin lura lejn ir-raba tagħhom. Ġifieri ċirkustanzi kienu li dawn kienu għamlu din l-esperjenza ma' Ġesu. Għamlu din l-esperjenza li mlietom b'ħafna tama lilhom f'Ġesu. Forsi il-pjanijiet tagħhom għal Ġesu kif kienu tal-oħrajn ma kinux jaqblu mal-pjanijiet ta' Ġesu għalihom u għalih innifsu. Però il-verità hi li kellhom ħafna tamiet f'Ġesu. U li minkejja li Ġesu kien diġà ħabbrilhom għal darba tnejn tlieta iċ-ċirkustanzi li kellu jgħaddi minnhom, minkejja li ħabbrilhom li kellu jmut, però li kellu jqum wara 3 ijiem, dak kollu donnu nsewħ. Dak kollu nsewħ. U t-taqtih il-qalb li għandhom ġo fihom jinħass mal-mixi tagħhom, mad-diskors li għandhom fix-xena, anka Luqa u jirrakkonta Luqa li ħafna drabi il-kittieba u l-istudjużi jgħidulna li jaħsbu kultant jgħidu li kien pittur, mhux għax għandhom xi prova li kien ipitter imma mill-mħabba l-mod kif huwa jpitter ix-xeni tiegħu, qisu bħal pittur illi qed ipitter xena. U daw jgħidilna li kienu sejrin dan ir-raħal ta' Emmaus xi 7 mili u nofs il-bot, dan 60 stadju, jitħattu bejniethom. Il-ħadd filgħodu wara li jafu li ġraw daw il-ġrajiet kollha, wara li jafu li marru xi nisa minn tagħna u sabu l-qabar vojt, wara li jafu li daw qalu li derulhom xi anġli u qalulhom li aħaj, li qam, wara li jafu li marru 2 minn tagħna li minn Evanġelju ieħor minn Ġwanni nafu li kienu Pietru u d-dixxiplu l-maħbub,
u sabu kollox kif kien qalu n-nisa. Però minkejja kollox, minkejja da kollu, tant kienu qataw qalbhom fl-istorja ta' Ġesu illi dawn xorta qabdu telqu. Jiena nara ħafna drabi il-mumenti ta' taqtih il-qalb kbir li ngħaddi minnhom jien. Li ngħaddu minnhom aħna bħala Knisja, li ngħaddu minnhom bħala bnedmin, li ngħaddu minnhom bħala familji. Però aħna lina l-insara b'differenza minn dawk l-oħrajn li m'għandhomx il-Ġesu. It-taqtih il-qalb tagħna jista' jkollu livell differenti minn li għandhom ta' ħaddieħor. Għaliex jiena għandi suppost il-fidi tiegħi f'Ġesu, imma huma minn dak kollu minkejja dik l-esperjenza sabiħa, minn dak il-kliem ta' Ġesu jaqtaw qalbhom. Mank qalu ħanoqogħdu ġurnata oħra naraw ġara. Hemm min jagħmel riflessjoni fuq din. Telqu l-ħadd filgħodu u ma telqux lejliet is-sibt. 99% għaliex minħabba li l-liġi tal-Lut ma kienx tippermettilhom li jemxu, tinsewx li s-sibt kien il-jum il-qaddis għalihom, is-Sabat. Ma kienx tippermettilhom jimxu ċertu distanzi twal, kieku kienu jitilqu s-sibt aktar ukoll. Ġifieri biex naraw il-livell ta' taqtih il-qalb li issa tilfu kull tama f'Ġesu. U da jgħidu huma stess fil-qari. Huma jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara, minkejja li qataw qalbhom, minkejja li tilfu t-tama qalbhom għadha hemm però. Ma setax jonqos. L-imħabba tagħhom għadha hemm f'Ġesu. Għadhom ħerġin minn din l-esperjenza. Ġesu nnifsu resaq lihom u baqa' miexi magħhom. Huwa Ġesu li jersaq lejna. Ma mhux aħna nersqu lejh. L-ewwel pass dejjem hu jagħmlu. Din hija verità anke f'ħajti. Din hija verità anke f'ħajjitna lkoll. Din hija verità anke fil-Knisja. Mhux aħna nersqu lejh. Ħafna drabi aħna ngħidu sibt il-Ġesu, sab il-Ġesu f'ħajti. X'sibt? U sabni, mela jien sibtu. Però il-parti tiegħi rid nagħmilha. Li rrid nirrispondi kif ħa naraw li jagħmluha dawn. Ġifieri jiena qed jiġi f'moħħi pereżempju x'ġara ftit ġranet qabel. Meta l-ħamis filgħodu Ġesu għadu ma mietx, ħamis ix-xirka filgħodu, id-dixxipli imorru fuq Ġesu fejn tridna nħejjulek qed nagħmlu xi ħaġa li. Għax aħna hekk li nitkellmu. Aħna hekk nitkellmu. Aħna mhux kollox għal Ġesu nagħmlu. Hu qed jagħmel għalija mela qed nagħmel għalik jien. Fejn tridna nħejjulek il-ħaruf biex tikollejt. Mur ngħidilhom dak il-ħin min kien qed iħejji l-ħaruf għal min. Li mhux huma sejrin iħejju l-ħaruf, imma kien il-missier li qed iħejjilhom il-ħaruf veru għalihom. Imma aħna ta' bnedmin li aħna b'dan mod nitkellmu. U Ġesu nnifsu jersaq lihom. U baqa' mixi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi żommhom u ma setgħux jarfuh. Hawnhekk dejjem titla' domanda imma kif ma rfuhx. Dan mhux l-uniku każ. Dan mhux l-uniku każ illi jiltaqgħu ma' Ġesu u ma jarfuhx. U jiena nara li fil-lezzjo divina l-iskop tagħha mhux kien li żamm lilhom li ma jarfuhx il-Ġesu, imma kemm drabi jien fil-ħajja tiegħi. Ġesu jersaq lejja permezz tal-kelma, permezz tas-sagramenti, permezz tas-saċerdot, permezz tal-oħrajn, permezz taċ-ċirkustanzi li nkun għaddej minnhom. U jiena ma nindunax. Ġifieri jiena r-riflessjoni li rrid nagħmel hawn u li nistieden lilkom tagħmlu wkoll. Jista' jkun hemm li kien hemm mumenti fil-ħajja tiegħi li Ġesu resaq lejja u jiena ma ndunajtx li kienu? Ma ndbaħx? Iċ-ċirkustanzi l-għamat li kellhom daw kien tagħhom. L-għamat li għandi jien li ma narafx il-Ġesu fil-ħajja tiegħi, fil-persuni l-oħra,
fil-ġrajiet li nkun għaddej minnhom li ma nindunax li hu Ġesu li qed ikellimni. Huwa jien li rrid naraf x'inhu dak l-amat li għandi u minn xi ninduna li dak li qed ikellimni Ġesu. Il-Papa tant jistedinna, biex aħna nikkontemplaw il-wiċċ ta' Ġesu fil-batut ukoll fil-marit. F'dak li qed fih is-sodda. U kif hu jrid jikkontempla l-wiċċ ta' Ġesu fija li qed indur miegħu. Dawn huma li rridu naraw aħna. Li aħna wara kollox aħna nemmnu li aħna maħluqinx bija Alla. Aħna mifdijin minnu, aħna tempju tal-Ispiritu Santu. U allura għandna din l-sfida li qudiemna. Imma l-ħajja tkompli tagħmlilna dal-lamat quddiem għajnejna, tkompli tagħtina għajnejna l-ħajja, iċ-ċirkustanzi tal-ħajja, kultant il-jien li nibni ġewwa fija, u allura ma jħallinix naraf verament il-Ġesu meta huwa jersaq lejja kif resaq lej daw. U Ġesu mhux resaq lejhom biss, imma baqa' miexi magħhom. Kif jagħmel fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja tagħna. Ġesu jersaq lejna u minkejja li aħna ma narfuhx, Ġesu jibqa' miexi magħna. Imma jnejhom kellhom xi żommhom ma setgħux jarfuh. U qalilhom araw, u stess ħajftaħ id-dialogu. U qalilhom, x'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja. Ġesu kien jaf x'kienu qed jgħidu. Ġesu kien jaf. Fl-Evanġelju minn ta' Ġwanni naqraw kif Ġesu kien jaf x'hemm fil-qalb tal-bniedem, ma kellu bżonn il-ħadd min jgħidlu. Imma Ġesu anke l-qudiem jipprova jsib il-mod kif ħajjidħol fid-dialogu magħhom. X'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja. Huma waqfu. Araw li minkejja nuqqas ta' tama li mħabba tagħhom għadhem. Bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa, di jagħmluha l-Evanġelisti, jgħidilna wieħed minnu l-ieħor ma nafux. Fil-ħajja tiegħi l-ieħor huwa jien. Ħajja tiegħi l-ieħor huwa jien. Irrid nidħol jiena f'din l-istorja, f'din l-ġrajja tad-dixxipli t'Emmaus, li jiena huwa d-dixxiplu l-ieħor. Wieġeb u qallu qed jgħid il-Ġesu qiegħda imma għadu m'għandunax. Kif inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? Kemm il-darba nagħmilha jien Ġesu fil-ħajja tiegħi ma' Alla. Nkun għaddej minn mumenti ta' taqtih il-qalb, minn mumenti ta' problemi, nkun qed nitlob u l-mulej mhux dejjem jirrispondi mill-ewwel, jew ma nindunax li qed jirrispondi mill-ewwel. U jiena ngħidlu int biss ma tafx minn xi għaddej fil-ħajja tiegħi. Mur ngħidilhom ma' min qed jitkellmu li jekk kien hemm xi ħadd ġo Ġerusalemm li kien jaf x'ġara hemmhekk f'dawk il-jiem kien propju hu. Imma Ġesu ikompli jitkellem magħhom. Int waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem, x'ġara? Biex kompli tihom iċ-ċans jitkellmu. Staqsihom Ġesu. Qalulu issa attenti għall-verbi li ħajużaw daw. Dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setani. Li kien missa madux. Kemm drabi jiena inħares lejn Ġesu bħal dak li kien. Dak li kien jgħix 2000 sena ilu, dak li kien jagħmel mirakli, dak li kien twilet minn Marija, dak li kien miet u għamel mewt, dak li kien tela s-sema, imma kollox li kien. Meta aħna naqraw l-Evanġelju sempliċement bħala storja li seħħet 2000 sena ilu, jiena qed nagħmel l-istess kif jagħmlu daw. Ġesu li kien. Imma mhux Ġesu li hu. Dak li kien profeta, setan, fl-emil, fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu.
Nafhom dawn l-affarijiet kollha fuq Ġesu. Imma dak li kien. Fil-ħajja tiegħi żgur mhuwiex. Għax minix narah, minix inħossu, minix narfu. Kif il-qassisin il-kbar tagħna tawħ f'idejn il-gvernatur, mhux aħna, huma. Mhux jiena qtiltu bl-emejjel tiegħi, bid-dnub tiegħi, mhux għalija miet, huma qatluh. Aħna dejjem nwaħħlu f'ħadd ieħor. Kif il-qassisin tagħna ma qalulux il-Ġesu kif dak il-mument ħadd minnhom kollha sparixxew. Fil-mument l-iktar il-mument tiegħu dak il-mument li juqal meta inkun merfuh mill-art niġbed il-kulħadd lejja huma ħarbu dak il-mument ħadd minnhom ma kien hemm. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawħ f'idejn il-gvernatur biex ikun kundannat għal mewt u salbuh. Tara huma salbuh, mhux dnubiti salbuh. Aħna konna nittamaw ara fil-passat. Kellna dittama missa spiċċat. Ma qalulx aħna għandna dittama fih, aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu dejjem fil-passat li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżissa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn daw il-ġrajja bħalli kieku Alla issa xaddew 3 ijiem. It's time up, m'għandux ċans iktar. Kemm il-darba nagħmilha jien għax nitolbu llum, nitolbu għada, nitolbu pitada u naqta' qalbi. U ma nkomplix. Għax donnu sa 3 ijiem tawh ċans il-Alla. U laqqas sħaħ, għax kienu għadhom għaddewx 3 ijiem. Iżda fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħażduna. Għaliex ħażduna? Għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġifieri da Ġesu kien qalilhom li ħajmut, kien qalilhom li ħajqum mill-mewt. U minflok ferħu, minflok jindunaw illi Ġesu wettaq dak li qal, inħażdu għax ma sabux li Ġesu katavru. Għax sabu l-qabar vojt. Il-qabar vojt li għall-ewwel komunità nisranija f'San Ġwan naraw ħċar ħafna, il-qabar vojt meta ra l-qabar vojt id-dixxiplu l-maħbub ra u emmen, ma ra xejn, ra qabar vojt, ra u emmen. Għal-jom il-qabar vojt mingħajr katavru ġo fih, għal-jom kien ma kienx biżejjed, inħażdu. Inħażdu għax sabu qabar. U jiena ngħid bir-raġun li ma jsibuhx. Jekk inti mort tfittex lil Ġesu katavru, m'għandikx ċans issibu. Għax Ġesu mhuwiex katavru. Kemm drabi llum infittxu lil Ġesu ta' 2000 sena ilu. Dawk li jgħixu 2000 sena ilu mietu. Imma Ġesu mhux biss ta' 2000 sena ilu, imma Ġesu li huwa ħaj illum. Ġesu mhuwiex katavru. U dawn irrid noqgħod din trid titfa' jiena din is-silta trid titfa' dawl fuqi fuq il-ħajja tiegħi. X'tip ta' Ġesu qed infittex? Ġesu ta' 2000 sena ilu huwa Ġesu llum. Imma Ġesu llum li qiegħed fil-ħajja tiegħi mixi miegħi fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja tiegħi kuljum. Jekk jien qed infittex il-Ġesu katavru kif marru jfittxu dawk in-nisa, bir-raġun mhux ħajintebħu. Anke huma qed jistennew il-Ġesu katavru, il-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli. Ġifieri anke dik kienu jafuha. U jafu dak kollu u manka għall-kurżità ħanamlu ġurnata oħra. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli u qalulhom li hu ħaj. Ma tinsix dawk kienu nisa.
Tieħdux għalik. Imma din il-mentalità. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif qalu n-nisa. Kellhom raġun mela. Imma lilu ma rawx. Għadna qed nibnu fuq is-sensi. X'nara bajnejna. Jekk ma narax dak li qal Tumas f'San Ġwan, jekk ma narax bajnejja u miżbidejja ma nemminx. U din riedu qed ifittxu huma lilu ma rawx. Lilu ma rawx. U din aħna ħafna drabi. Jekk ma narax ma nemminx. Din hija n-nuqqas ta' fidi. U Ġesu kif ħajaqbad jitkellem, ħajdawwar id-diskors mill-ewwel, minn fuq is-sensi għal fuq il-fidi. Kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. Tara, huma qed jitkellmu fuq li raw jew li jmissu, imma qed jgħidulhom fuq il-fidi. Kemm intom boloħ, ċanfira ħelwa ta' Ġesu. Kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma kitbu qalu l-profeti. Daw kienu jafuha l-Iskrittura. Kull nhar ta' Sibt imorru s-sinagogi, is-sinagogi tagħhom jisemgħu il-kelma tinqara jirriflettu fuqha. L-Iskrittura, il-profeti, Iżajija u tant oħrajn li qalulhom. Imma Ġesu bil-paċenzja kollha jerġa' jaqbad bil-mod il-mod ifissrilhom. Mixjin di-distanza ta' xi 7 mili, resqin lejn destinazzjoni fejn kienu sejrin, u sadan tant li l-Ġesu għadhom ma għarfuhx. U Ġesu jibda bil-mod il-mod ifissrilhom kull ma kien hemm miktub fuqu fl-Iskrittura. L-Iskrittura qed jirreferi tintendi għal kodba tat-Testament il-Qadim, għax il-kodba tat-Testament il-ġdid ma kienux hemm. Il-kodba tal-Lut, l-Iskrittura tal-Lut. U dan huwa l-ewwel pilastru. Jiena naħseb din hija l-ewwel punt. Din hija importanti. Ġesu hawnhekk ħajuża 3 pilastri. Li kienu 3 pilastri li kienu importanti ħafna fl-ewwel komunità nisranija. U li għadhom ħafna importanti għalina llum bħala individwi, bħala ansara, għalina llum bħala familji, għalina llum bħala komunità nisranija, jew komunitajiet insara. L-ewwel waħda hija l-kelma tal-Alla. U dawn l-iskop ta' daw il-laqat. Però l-laqat l-lektio divina, l-iskop tagħha mhux il-grupp illi nibqgħu nibdew nagħmlu dal-laqat ta' lektio divina u nibqgħu għaddejjin. L-iskop huwa li nagħtu ftit appetizer biex ngħidlek. Indewqu lil xulxin il-ħlewwa tal-kelma tal-Alla. Imma l-lektio divina propja hija li mmur id-dar li naqbad is-silta parti minna, naqra bil-kwiet wara li nkun tlabt l-Ispiritu Santu, nimmedita fuqha, nitlob biha, u mbagħad inħalli l-mulej jaħdem f'ħajti. Dawn huwa li rridu nagħmlu. U hawnhekk Ġesu qed juża l-ewwel pass, juża l-kelma tal-Alla, jaqbad l-Iskrittura mhux biss biex jarfu lilu, dan huwa l-ewwel skop biex jindunaw min hu. Imma mhux dik l-ewwel, mhux dik l-għan aħħari, issa narawh. Ġesu jaqbada minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuq. Għax it-Testament il-Qadim kollu jitkellem fuq Ġesu. it-Testament il-Qadim huwa mirat lejn Ġesu. U t-Testament il-ġdid huwa twettiq il-fulfillment tat-Testament il-Qadim. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin u għamel ta' bir-ruħu li se jibqa' sejjer aktar il-bogħod biċċa reċta ta' Ġesu. M'għandha skop. Għalfejn Ġesu qed jagħmel ta' bir-ruħu li ħajibqa' sejra aktar il-bogħod. Ma ninsewx li għadhom marfuħx. Ġesu qed jagħtihom iċ-ċans
li jagħmlu dak li fil-verità għamlu. Kieku daw ma kellhomx l-imħabba ġo qalbhom għall-proxmu, għal dal-barrani, għal-jom għadu barrani da, għax jiena nkun naf li huwa Ġesu, niftaħlu l-bibin beraħ u ndaħlu. Imma jekk jiġi tal-lab wara l-bib, forsi ndaħħal ideja fil-but, intiħ xi ħaġa u li batu l-hemm. Min jafu l-dal-barrani? U dawn għaliex minkejja li tilfu t-tama kienet għandhom it-talim ta' Ġesu f'qalbhom. Dik l-imħabba li Ġesu kien jallimhom li għandu jkollhom lejn l-oħrajn. Flok ħallewh sejjer għal rasu, daw jgħidulu, issa ibqa' magħna l-lejla, issa l-jum wasal biex jintemm, idħol ħu biċċaw b'smana, strieħ magħna l-lejla, mbagħad kompli triqtek għadha fil-ħodu. Kieku huma m'għamlux dal-att ta' karità, Ġesu kien jibqa' sejjer u l-istorja kienet tintemm hemmhekk. U kieku m'għandniex il-kumplament tal-istorja. U dan huwa t-tieni pilastru. Jiena rrid nara fil-Ġesu, jiena rrid insib il-Ġesu fil-kelma t'Alla. Ġesu huwa l-kelma t'Alla. L-Evanġelista Ġwanni fl-ewwel kapitlu rajniha fil-meditazzjoni li għamlilna Monsignor Ċisqof. Il-kelma infisa, mhux ġiebis jagħtina l-kelma biss, imma Ġesu huwa l-kelma li saret laħam. L-ewwel irrid insib il-Ġesu fil-kelma t'Alla, għalhekk beda jfissirhom l-Iskrittura. It-tieni pass irrid insib il-Ġesu fil-komunità, fl-oħrajn, fil-proxmu tiegħi, f'ħija, f'oħti, fil-batut, fil-marit. L-opri tal-ħnina qegħdin dis-sena tal-fidi, mod speċjali, mhux biex dis-sena nagħmlu l-opri ta' ħnina u snin l-oħra le, imma biex illum nirrifletti iktar fuq dal-bżonn tagħna li nsara mod speċjali. Jiena rrid insib il-Ġesu fil-kelma t'Alla. Jiena rrid insib il-Ġesu fl-oħrajn, fil-komunità, f'ħuti fl-oħrajn. Inkella Ġesu jibqa' dej u ma nsibux. Jgħid il-Papa fl-Evanġeli Gaudium. Il-fatt li jiena hemm bżonn kemm jiena nikkontempla l-wiċċ ta' Ġesu fl-oħrajn, fil-persuni l-oħra. Meta qorbu lejn ir-raħal għamel ta' birruħu għasejjer aktar il-bogħod. Iżdu ma ġeluh b'insistenza. Jibqa' magħhom u qalulu ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex intemm. Kemm talba sabiħa. Hija talba li misna nużawha ħafna. Ibqa' magħna mulej għax il-jum wasal biex intemm. Sar ħafna ħin. Sar ħafna ħin il-jum wasal biex intemm mhux qed nitkellmu biss għax dalam għax saru kważi 8 ta' filgħaxija. Imma ċirkustanzi tal-ħajja tagħna, ċirkustanzi tal-Knisja, ċirkustanzi tal-pajjiż, iċ-ċirkustanzi tad-dinja. Kemm hemm bżonn li ntolbuh mulej, ibqa' magħna mulej. Dik il-karba tal-ewwel insara maranatà. Ejja mulej Ġesu. Imma ngħidha persważjoni għax meta nibda nara dak kollu li qed nagħmlu aħna l-parti tagħna rridu nagħmluha, imma fl-aħħar tasal l-konklużjoni li jekk ma jkunx hu li jibni d-dar għal xejn jitħabtu l-bennejja. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U daħal biex joqgħod magħhom dija importanti. Ma daħalx biex jgħaddi l-lejl magħhom. Ġesu daħal biex joqgħod magħhom u jibqa' magħhom. Daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs għal il-barka qasmu tawlhom. Il-barka li qed jirreferi għaliha mhux il-konsagrazzjoni li jgħid il-qassis intendi. Hija l-barka li kienu jgħidu il-lut, it-talba ta' qabel l-ikel, ibirku lill-Alla tal-Providenza. Li suppost bħala nsara ngħidu aħna wkoll
ma naħseb il-moda tagħha ma tantx għadha dal-aħħar ġifieri qal il-barka u qasamul. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u dak kien it-tielet pilastru biex għarfu lil Ġesu il-kelma talla, il-komunità, l-imħabba lejn il-komunità u tielet pilastru l-Ewkaristija. Sintendi ma l-Ewkaristija jidħlu s-sagramenti l-oħra t-talb. Ma l-Ewkaristija hija ċ-ċentru tal-ħajja nisranija. Jekk jiena rrid nara fil-Ġesu f'ħajti, irid ikolli dawn it-tliet pilastri, il-kelma talla, il-komunità nisranija u l-Ewkaristija. Jekk aħna bħala Knisja irridu nibnu fuq is-sod kif kienet dawn kienu tliet pilastri li kienet tibni l-ewwel komunità nisranija. Il-kelma talla li jaqsmu bejniethom, iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija li kienu jagħmlu u l-imħabba lejn xulxin, tant li kif naqraw fl-Atti tal-Apostli, l-oħrajn minkejja li kienu pagani ma kienux jemmnu ma kellhomx il-fidi tagħhom, kienu iħarsu lejhom b'ċerta aġeb. Il-mod kif kienu jinħabbu bejniethom. Jekk jiena kif jien nista' jkolli l-imħabba nara fil-Ġesu f'ħajti jekk jiena ma jkollix daw it-tliet pilastri, il-kelma talla fil-ħajja tiegħi. Mhux miktuba fuq l-iskaffa, fil-ħajja tiegħi kuljum, li ssir parti mill-ħajja tiegħi. L-Ewkaristija u l-komunità nisranija l-imħabba li dak li rajt fil-kelma li dak li kilt fl-Ewkaristija jiena mbagħad naqsmu maħuti. Imbagħad infetħulhom għajnejhom. U kemm għandi bżonn li nfetħuli għajnejja jiena wkoll. Kemm għandna bżonn. Għax ħafna drabi għajnejna jkunu miftuħin imma jkunu mitfwajn fuq affarijiet oħra. Nkunu qed inħarsu lejn affarijiet oħra li d-dinja tant tippreżentalna affarijiet illi lilna tamina mill-affarijiet li qed jippreżentalna Ġesu. Għax l-attenzjoni tagħna tkun fuq tant ħwejjeġ oħra. U għarfuh. Iżda hu qab minn qudiemhom. U di donna anti-climax. Di donna anti-climax. Issa xara friħ sparixxa. Imissa m'għandhom bżonn jarfuh iktar bajnejhom tal-ġisem. Għax issa qiegħed magħhom kontinwament bil-fidi tagħhom. Għax hemmnu fih. Meta nirriflettu, meta naraw id-deriet ta' Ġesu wara li qam mill-mewt, meta naraw id-deriet ta' Ġesu wara li qam mill-mewt, tibda tara li x'derilhom Ġesu, mhux biss li għandna fl-Evanġelju, anke fl-Ittra ta' San Pawl. San Pawl isemmi deriet ta' Ġesu li mhumiex fl-Evanġelji. San Pawl jgħidilna li darba minnhom deri li aktar minn 500 f'daqqa. Ġesu. Id-deriet ta' Ġesu ma minnhom biskop li jagħtuhom show, li jagħtuhom wirja jew innifsu. Għamilhom id-deriet ta' Ġesu għaliex rid isaħħaħhom fil-fidi. L-ewwel komunità nisranija isaħħaħha fil-fidi dak li rid jagħmel Ġesu. Kultant, pereżempju ma nsibu l-ebda dera li Ġesu jagħmel lil Marija, lill-ommu. Imkien ma nsibuha msemmija. Ma jfissirx li ma derilix. Jista' jkun derilha imma mhux msemmija u hekk. Imma ħafna jirriflettu fuq din li Ġesu kien jidrilhom biex isaħħahom fil-fidi u ommu ma kellekx bżonn jidrilha. Ommu kienet taf li qam. Ommu kellha l-fidi emnet. Kienet l-ewwel waħda li emnet. Emnet bla marat, bla ma kellha bżonn tara. Jekk lil Tumas jgħidlu inti emmint għax rajt, ommu ma kellix bżonn tara biex temmen. U jista' tkun raġuni li forsi ma nsibux dera ta' Ġesu lill-ommu wara li qam mill-mewt. Għax ommu kienet ma kellix bżonn jidrilha għax kienet ġa emnet. U Ġesu hawnhekk jisparixxi minn qudiemhom għax issa għandhom il-fidi. Issa qalbhom bdew jindunaw ma kienx qalbna mkebsa ġewwa fina u huwa jkellimna u jispjegalna l-Iskrittura, ma daw nindunaw biha wara anke aħna. Mela għalhekk
il-mulej dikinhar f'dawk iċ-ċirkustanzi ippermetta li jiġri li hekk u li ngħaddi minn dawk l-affarijiet, ma dawn narawhom wara. Dawn narawhom wara aħna. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu ma kienx qalbna mkebsa ġewwa fina u għaw ikellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Ħbieb jekk irridu li qalbna titkebbes u għandna bżonn ftit nare. Jiena ngħid li bħala Knisja, bħala Nsara għandna bżonn illum dak id-daqsxejn tal-sin tan-nar li niżel fuq l-Apostli f'Pentekoste. In-nar tal-Ispiritu Santu. Għax mhux biżżejjed kemm nagħmlu, imma li dak li nagħmluh bi ftit nar. Għandna bżonnu dan nar bħala komunità nisranija, bħala Nsara. Ejjew nagħmlu l-affarijiet mhux biex inkunu għamilnihom. Illum għandna di tentazzjoni anke fil-parroċċi tagħna, anke fil-komunitajiet tagħna, li nagħmlu l-affarijiet għax is-sena l-oħra minn hekk u għax dejjem għamilna hekk. Ejjew nagħmlu l-affarijiet bin-nar tiegħu. Għax jekk ma jkunx hemm in-nar tiegħu fina, l-affarijiet nagħmluhom aħna, imma bin-nar tiegħu jagħmilhom hu. Għandna bżonnu dan nar. U n-nar li jrid jiġi mill-kelma t'Alla. Ma kienx qalbna mkebsa ġewwa fina u kellimna fit-triq, issa ndunaw. U l-kelma t'Alla li trid tkebsilna dan nar ġo fina f'qalbna. Dak il-ħin stess, minkejja li kien dalam, minkejja li l-jum għalulu ftit qabel wasal biex jintemm. Dak il-ħin stess għamu u reġgħu lura lejn Ġerusalem, 60 stadju ieħor, bil-lejl. Dak il-ħin stess, mhux l-għada filgħodu. U dak iż-żmien la kien hemm in-neons fit-toroq, jiġifieri. Hemm sabu lil 11 u lil sħabhom miġbura flimkien. U dan kien l-għan ta' Ġesu. Ġesu riedhom jemmnu li hu qam. Imma Ġesu lilhom riedhom l-iktar minn hekk riedhom kieku huma qam Ġesu u jemmnu fih u baqgħu hemm u ma marrux lura, ma kienx jilħaq l-iskop tiegħu Ġesu. Ġesu ried jitfaħħom lura fil-komunità nisranija minn fejn kienu telqu. Għax il-komunità nisranija kienet ħatibda tisfaxxa minn dak il-kien stess. U Ġesu ried jibgħathom lura. U din għandha ħafna tagħlim għalina. Ħbieb l-qdiet tagħna, il-komunitajiet tagħna mhumiex qegħdin hemm biex jisfaxxaw il-komunità nisranija, il-Knisja, mhumiex hemm biex ikunu splinter groups, imma biex isaħħuha. Biex isaħħuha. U din hija importanti. Irridu, illum għandna komunitajiet, mhux qed nitkellem fuq il-komuniti l-kbar dioċeżana u imma għandna gruppi li sfortunatament tant ninagħlqu fina nfusna. U din qed jitkellem ħafna fuq għall-Papa. Ninagħlqu fina nfusna li nsiru Knisja ġo Knisja. Il-Knisja hija waħda. Il-Papa fil-25 ta' Jannar, festa tal-Konverżjoni ta' San Pawl, tkellem mhux fuq il-komunità nisranija kattolika, fuq il-komunjoni nisranija li toħroġ mill-fonti tal-Magħmudija li huwa komuni għalina l-koll. L-għaqda ta' bejnietna. Ġesu dak li ried li wara li jarfuh mhux jibqgħu hemm fejn kienu, jemmnu fih u jibqgħu hemm imma jemmnu fih u jmorru lura fil-komunità nisranija. Di hija importanti. Di importanti ħafna. Li morru lura fiċ-ċenaklu. Però mhux biex jissakru fiċ-ċenaklu. Ma marrux lura fiċ-ċenaklu biex jissakru hemm ġew, imma biex jistennew il-weda li jintlew bl-Ispiritu Santu flimkien maħuthom l-oħra hemmhekk, flimkien ma' Marija Ġesu li kienet hemm hija wkoll jgħidilna l-atti tal-Apostli kienet hemm u flimkien magħha isseħħ il-weda ta' Ġesu li jirċievu l-Ispiritu Santu
Mbagħad kien l-Ispiritu Santu stess li tefaħħom il-barra. Imissa bil-qawwa tal-Ispiritu wieħed, għax qabel kienu mimlijin kulħadd mimli bl-Ispiritu tiegħu. Qabel kulħadd kien mimli bl-Ispiritu tiegħu. Nafuha sa ħames ix-xirka, min ħajoqgħod fuq l-yemin, min ħajoqgħod fuq ix-xelluk, minnu l-ikbar, minnu l-iżgħar, kollha bil-pjanijiet tagħhom. U jekk jiena nimxi bl-Ispiritu tiegħi u inti timxi bl-Ispiritu tiegħek, ma nistgħu qatt niftehmu. Imma jekk aħna blajnuna Alla nitbattlu mill-Ispiritu tagħna u nħallu lil mulej mlina bl-Ispiritu tiegħu, allura l-Ispiritu li hemm fija u l-Ispiritu li hemm fik u l-Ispiritu li hemm fik u l-Ispiritu li hemm fl-oħrajn kollha huwa Spiritu wieħed. U għalhekk f'Pentekoste bdew jiftehmu u bdew jifhmuhom kontra dak li seħħ fit-Torri ta' Babel li ma ftemux bejniethom. F'Pentekoste huwa l-maqlub ta' Babel. Għax issa ntlew bi spiritu wieħed għalhekk bdew jiftehmu. Imma jekk jiena ngħid tiegħi u inti tgħid tiegħek, x'messaġġ wieħed qed iwasslu? Dan huwa l-iskandlu tal-firdiet li għandna bejnietna l-insara. Li laqqas aħna kapaċi l-ikbar festa tagħna l-koll, tal-Kattoliċi, tal-Luterani, tal-Anglikani, huma min huma, hija lejt il-kbir. U maħniex kapaċi niċċelebrawh flimkien. Il-Papa Ġwanni Pawlu II jibki kien fuq għadi. U meta darba ftit qabel ma miet inserta l-kalendarju tagħna tal-lejt il-kbir. Ħabat eżatti mal-kalendarju tal-Ortodossi kien feraħ ħafna u rrid li il-fatt li qegħdin aħna niċċelebraw lejt il-kbir fl-istess ġurnata u niċċelebraw flimkien. Jekk aħna maħniex kapaċi naslu sem. Imma anke fuq livell lokali. Jekk aħna nħallu l-affarijiet ta' bejnietna l-kariżmi tagħna flok ikunu l-mezz tal-għaqda, il-mezz tal-firda. Jekk aħna nħallu il-qaddisin ikunu l-mezz tal-firda. Huwa l-Ispirtu. U minn hemm miċ-ċenaklu ma marrux fiċ-ċenaklu biex jissakru hemm ġew. Marru fiċ-ċenaklu biex jistennew il-weda tal-Ispiritu Santu sseħħ u minn hemm jitferxu mad-dinja kollha. Imma anke meta tferxu mad-dinja kollha, għax kienu spiritu wieħed baqgħu maquda. U din hija li rridu nkunu knisja llum. Għalhekk mbagħad anke wara, jiġifieri meta naqraw l-ewwel biċċa u nieqaf hawnhekk. Meta nibdew naqraw l-ewwel biċċa tas-silta ta' wara, jgħidilna kif kienu fl-aħħar mill-aħħar lajn ma miltux. U għamu tarfulhom ukoll kien ġralhom fit-triq u kif għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Meta qed jitkellmu għall-qsim tal-ħobs l-ewwel komunità nisranija dik hija l-Ewkaristija. Però l-linja ta' wara kif kienu għadhom jitkellmu Ġesu nnifsu waqaf f'nofshom u qalilhom islim għalikom. Huma twerru bil-biża' għax ħasbu qegħdin naraw fantażma. Qed taraw li tfakkarni f'dak li fil-parabola ta' Ġesu tal-Ani u Lażru. Tal-Ani u Lażru. Meta l-Ani minn ġol l-infern jitlob lil Abram jibgħatlu il-Lażru u jgħidlu li għandhom il-Mosew u l-profeti, il-kelma. Abram jgħidlu għandhom il-Mosew u l-profeti. Li ma jekk tibgħat il xi ħadd minn hemmhekk jemmnu iktar. Jekk ma jemmnux il-kelma u anke huma hawnhekk. Għadhom derilhom Ġesu qed jaħsbuh fantażma. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina l-għajnuna tiegħu biex narfuh fil-ħajja tagħna, fil-mixja tagħna. Biex jgħinna narfuh. Biex jgħinna ninfetħu ħafna l-kelma tiegħu għax huwa permezz tal-kelma li rridu aħna narfuh fl-oħrajn. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina l-għajnuna tiegħu biex ma ninqatawx mill-komunità ċentrali li hija l-komunità taċ-ċenaklu, il-komunità tal-fidi, il-komunità tal-apostli, il-komunità tal-Knisja. Ejjew nitolbu l-mulej Ġesu biex fil-mixi tagħna, fit-toroq tagħna, fil-ħajja tagħna
narfu lilu fil-persuni li aħna nintaqgħu magħhom. Ibqa' magħna Mulej, għax il-jum wasal biex intemm. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Marijom il-Knisja, lejli tajjeb.